Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Waqt kont qed nistħarreġ fl-isport tiegħi, ħassejtu ġieħ kbir. Ma kontx naf jekk l-ġieħ kienx ġej mill-pexxun jew mill-aksa. It-tabib mbagħad qal li l-ġieħ kien ġej mit-tendin. Imma dan it-tendin x'funzjoni għandu? It-tendin hija struttura li taqgħad il-muskolu mal-għadam. Hija magħmula minn ħafna fibri rqaq. Dan it-tendin ma tantx mhuwiex vaskolari ħafna, ma tantx hemm ċirkulazzjoni fiha li meta jkollna xi injury fuq dan il-tendin idum daqsxejn iżjed ma jfiq. Ħafna mid-drabi hija din l-istruttura li meta inti tkun użajta żejjed, taf li tibda ċedi. Ma tmurx f'darba u ma rari dawk l-injuries li taqbad u tiċċarrat kompletament it-tendin, is-soltu tkun iżjed injury li tkun ġejja repetittivament li tista' tikkawża ħsara f'dan it-tendin. Il-problemi fit-tendin ivarjaw. Insibu problemi li rriżultaw minn stress akkumulat fuq it-tendin, bħal pereżempju mixi ħażin jew ħafna qbiż ripetut. L-overuse injury tiġri meta inti jkollok struttura, grupp ta' muscles li tkun qed tużhom iż-żejjed. Nagħtu eżempju ta' overuse injury l-Achilles tendinitis. Hija tendon li huwa fuq il-pexxun li jaqgħod il-pexxun mal-għarqub fuq in-nagħta wara. Jekk nagħti eżempju xi ħadd jilbeż iżraben ta' takuna għal tul ta' żmien u f'daqqa waħda jilbeż żarbun ċad ħafna jista' jkun hemm ftit ruptures, ma jkunx rupture, jista' jkun sempliċement strain fuq dan it-tendon li jista' jikkawża daqsxejn uġigħ. Jew daqsxejn jew inkella ħafna jista' jkun jaffettwana il-mod kif nimxu, jaffettwa iż-żraben li nistgħu nilbsu. F'dan il-każ l-overuse injury rridu nagħtu kasu malli jibda ġej, ma ħalluhx li nispiċċaw li pereżempju ma jħallinix nipparteċipaw għax-xogħol tagħna jew inkella fl-isport li nieħdu gost nagħmlu. Jista' jkun ukoll li l-uġigħ u l-infjammazzjonijiet jiġu kkawżati minn problemi strutturali fis-sieq tal-persuna. X'inhuma dawn il-problemi strutturali? U jista' jkun li affettwa wkoll il-peace tal-persuna? Ħafna drabi jekk inti jkollok injury f'riġlejk ħajaffettwa l-attività li inti tista' tagħmel. Jekk inti qed tagħmel sport u bil-mod il-mod inti qed tagħmel l-isport, pereżempju m'għamilx eżerċizzju, stretching, reġim tajjeb qabel ma bdejt tagħmel l-eżerċizzju, jista' jibdew ġejjin dawn l-injuries. F'dan il-każ jekk inti ma tagħmelx sport jew m'intix qed tagħmel l-attività li dak li hemm bżonn ħajaffettwa il-peace tiegħek. Issa, min xi ħadd li diġà jkollu peace, ħafna peace u qiegħed jibda jagħmel l-eżerċizzju, jista' jkun li jsiru injuries f'ċerta tendons speċifiċi mad-dawra tas-sieq. Jekk persuna tħoss uġigħ fit-tendin, importanti li tfittex pariri professjonali, kif ukoll tieqaf b'mod immedjat mill-attività fiżika. Kwalunkwe injury fosthom dan it-tip ta' injury li qed nitkellmu fuqu, il-mistieħ l-ewwel ħaġa li wieħed għandu jagħmel. U ma jibqax jistrapaż anke tkun ftit, pereżempju, tip ta' injury li tħossha biss l-ewwel passi ta' filgħodu, pereżempju, u matul il-ġurnata tkun ma jkollok xejn uġigħ, dejjem tagħti każ li dak l-uġigħ jibda jtaffi bil-mod il-mod. Iva, tajjeb li nistrieħu, ħafna drabi nużaw is-silġ biex nikkalmaw kwalunkwe infjammazzjoni li jkun hemm, naraw minn xi ġej. Bħal kwalunkwe uġigħ naraw x'inhi l-kawża ta' dawn l-affarijiet, huwiex it-tip ta' sport li qegħdin nagħmlu, it-tip ta' żraben li qegħdin nilbsu.
Tajb ukoll li jekk ikun hemm bżonn nagħmlu iżjed investigazzjoni ta' xi jiġri, ħafna midrabi f'X-ray ma jidher xejn. Għalhekk f'dak il-każ da żmien nużaw ħafna l-ultrasound biex naraw l-injury li qed jiġri fil-fibers li jagħmlu t-tendon, li jagħmlu l-istruttura tat-tendon. Tikka aktar dwar saħtek. Il-yoga hija tip ta' eżerċizzju li jekk wieħed jagħmlu sew u b'mod regolari jgħin b'diversi modi. Ir-riċerkaturi b'mod partikolari kemm il-yoga tgħin biex jittaffa l-uġigħ fil-muskoli u fl-għadam, kif ukoll biex jitbedu kundizzjonijiet fiżiċi relatati mal-movimenti. Barra minn hekk il-yoga tgħin biex il-muskoli jissaħħu, titjieb il-flessibilità, kif ukoll titjieb l-istatura tal-ġisem, b'mod partikolari f'dak li għandu x'jaqsam mad-dar. Il-yoga tgħin ukoll fiċ-ċirkolazzjoni, speċjalment fir-riġlejn u fis-saqajn, kif ukoll fid-dirgħin u fl-idejn. Tgħin ukoll biex jiġi regolarizzat it-taħbit tal-qalb, kif ukoll titbaxxa l-pressjoni li tista' tkun aktar għolja minn normal. B'hekk wieħed għandu jikkonsidra l-yoga bħala parti mir-rutina tal-attività fiżika li nagħmlu matul il-ġimgħa, għax minn barra l-benefiċċji fiżiċi il-yoga tgħin biex wieħed jirrilassa. Tikka aktar dwar saħtek nhar it-tnejn. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.